Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li l-budget 2025 irid ikompli jippremja l-bżulija u jisaħħaħ il-middle class. Intervistat fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li fit-tħejjija l-budget il-Gvern se jkompli jaħdem fuq l-implementazzjoni tal-programm elettorali iżda se jibgħat sinjal ċar fejn irridu lil pajjiżna fl-10 snin li ġejjin. Tenna kif pajjiżna ma jistax jaċċetta kollox u jrid ikun selettiv fl-investiment li jġib. Għal il-preferenza tal-Gvern mhijiex f'investimenti li jimpjegaw mijiet ta' ħaddiema, iżda investimenti ta' kwalità li jħadmu inqas nies u aktar ħaddiema bħiliet ta' kwalità u li jieħdu pagi tajbin. Semma li waqt li sena l-oħra l-Gvern appoġġa 43 proġett li sarfu f'36 miljun euro fl-ekonomija. Sa nofs din is-sena ġew approvati 12 proġett li sarfu f'144 miljun euro u qal li dan ifisser 4 darbit aktar fl-ekonomija fl-ewwel 6 xhur minn dak li ġab f'sena waħda s-sena l-oħra. Dwar is-sussidji fuq il-fuels u enerġija qal li dawn huma meħtieġa tant li jekk jitnaqsu jew jitwaqfu joħolqu impatt negattiv fuq il-pajjiż. Qal li b'ħidmietu l-Gvern kompla jwieżen lil min hu fil-bżonn. Semma kif il-miżura ta' żieda fi Children's Allowance ippjanata li titwettaq f'5 snin se titwettaq sentejn qabel. Spjega li din is-sena l-familji kollha bit-tfal se jkunu ħadu żieda ta' 250 euro fuq kull wilt bl-aħħar pagament imur għal 62,000 familja. Il-Prim Ministru Abela tkellem ukoll fuq il-qorti tal-familja u ddeskriva bħala rivoluzzjonarja ir-riforma maħsuba għal din il-qorti. Qal li l-aħħar riforma li saret kienet 22 sena ilu u issa jinħass il-bżonn aktar minn qatt qabel li din il-qorti taġġorna ruħha għal bżonnijiet tal-lum. Dr. Abela qal li fil-jiem li ġejjin se jkun pubblikata avviż legali li se jġib bidla u eżenzjoni tal-vet fuq servizzi marbuta mal-professjonijiet li jinkludu fost oħrajn is-servizzi ta' counselors u psikoterapisti. Qal il-Gvern jagħmel dan għax jemmen li s-saħħa tan-nies mhix biss il-kura tal-ġisem imma anke mentali. Tkellem dwar il-każ ta' 3 studenti u l-lettur tagħhom li Dr. Abela qal sfortunatament inqabdu fl-ambigwità legali tal-liġijiet preżenti u spiċċaw jaffaċċaw proċeduri l-qorti minħabba vulnerabilità li skoprew fis-sigurtà ta' sit elettroniku użat mill-istudenti u avżaw l-istudent tas-sit biex indirizzhom. Dr. Abela qal li l-istituzzjonijiet għamlu xogħolhom fil-kuntest leġislattiv preżenti iżda ma jistax iħalli 3 żgħażagħ u l-lettur tagħhom jiġu penalizzati għax kienu qed jagħmlu xogħolhom. Ħabbar ukoll it-tlieta li ġej għalhekk il-Kabinet se jiddiskuti policy document imressaq mill-Malta Digital Innovation Authority biex dan is-settur ikun regolat. Dwar il-proċess intern fil-Partit Laburista, il-mexxej Laburista qal li jinsab ċana l-aktar bidliet tal pajjiżna u se jibbaża ħidmietu fuq l-ħtiġijiet tan-nies. Qal il-fatt li hemm 37 kandidat tal-Eżekuttiv juri l-entużjażmu għal kontribut fl-istrutturi tal-partit. Esprima fiduċja fil-Ministru Ian Borg u l-Membru Parlamentari Ewropew Alexa Saliba li se jkontestaw għaż-żewġ karigi ta' deputat mexxej. Il-Prim Ministru Abela qal li l-ħidma trid tkompli biex mill-Gvern il-Partit Laburista jkompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu.